50 xhur minn meta beda jingħata s-servizz tal-MRI miċ-ċentru tas-saħħa ċensu Mowran f'Raħal ġdid, dan il-ħabra aktar minn 1000 persuna. Dan imur jitfit mal-viżjoni tal-Gvern bilan li jkompli jnaqqas il-ħin ta' stennija għal dawk li jridu jagħmlu dan l-isken b'apparat tal-ogħla kwalità. Fil-Fatwa News tkellem mal-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela dwar l-importanza li persuna tagħmel użu minn dan is-servizz bżonn jus. Mill-Paula Health Center, ċentru Vincent Mowran, fil-parti ta' barra tiegħu hemmhekk ġie stallat MRI mobli, MRI scanner mobli li iva f'dan l-aħħar xhur stajna nikkuraw il-fuq minn 1000 pazjent bl-MRIs li kellhom bżonn. Ovvjament, inutli noqgħod ngħid kemm importanti għal pazjent jagħmel l-MRI imbagħad ikun jista' jieħu t-trattament li jkun hemm bżonn. Sa dan it-tant fuq il-medja soċjali l-Ministru Joe Etienne Abela ħabbar kif l-ewwel 6 xhur tas-sena diġà saru aktar minn 24,100 MRI. Minnhom saru 3,695 fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, 16,535 saru fl-Isptar Mater Dei u 2,947 ġew outsourced fil-privat.